Enti dajjef tiegħu ma kellu xejn laqqas fejn joqgħod, fejn jitwielet u jikkuntrasta bil-kbej mal-attitudni ta' Giuseppi, ta' Marija u tar-Rajja illi fir-rakkont kollu tal-Vanġelu narawhom li huma nies prekarji, ċoe bla sikurezzi, bla sigurtajiet, illi però jafdaw totalment fidejn Alla l-imbierek. Imbagħad ir-rakkont ta' twelid għandu ritornell illi joħroġ 3 darbiet. U r-ritornell huwa il-fatt li Marija fisqiet u għedet lil Ġesu f'maxtura. U din hija indikazzjoni oħra interessanti fit-tekst tagħna. Tafu intom illi l-awturi bibliċi u mhux biss, imma l-awturi semitiċi huma ħafna attenti kif jiktbu u ħafna attenti għall-istruttura tat-tekst. U fost l-oħrajn f'dan il-każ Luqa barti kbira jgħid din il-frażi 3 darbiet. 3 darbiet huwa numru indikattiv, numru pjuttost perfett ta' totalità. Jgħidha x'in Marija tfisqi u tqiegħed lil Ġesu f'maxtura għax ma kienx hemm posta lihom fil-lukanda. Imbagħad iħabbarha l-anġlu fit-tieni parti tas-silta meta jmur għand ir-Rajja u jgħidilhom li s-sinjal se jkun dan, se ssibu tarbija imqiegħda, mfisqija u mqiegħda minduda f'maxtura. U mbagħad it-tielet parti tas-silta xejn ir-Rajja jmorru Betlem, qed jinbidel il-post, marru huma Betlem, isibu appuntu hekk. It-tarbija minduda f'maxtura. Allura ninnotaw li xi ħaġa madwar il-maxtura hija ċentrali ħafna għas-silta tagħna. L-anġlu jgħid espliċitament li dan ser ikun is-sinjal. It-tarbija minduda f'maxtura. U interessanti li l-anġlu jgħid li dan se jkun is-sinjal wara li għadu kemm ħabbar illi tweldilkom Salvatur li huwa Kristu, ċo li huwa l-Messija u l-Mulej. ċo qed jgħid li twielet ir-re tar-rejiet, is-Salvatur kien dak ġeneralment kien l-Imperatur meqjus bħala s-Salvatur u fl-Antik Testament Alla biss imsejjaħ Salvatur. Tweldilkom il-Messija, il-Messija hija kelma oħra għas-Sultan, il-Midluk per eċċellenza l-Mażul, il-Messija, is-Sultan, il-Mulej. ċoe Alla l-imbierek jew inkella l-Imperatur kif kienu jgħidulu. Allora ninnotaw kif is-sinjal se jkun dan, is-sinjal tas-Salvatur, tar-Re tar-Rejiet ta' Alla l-imbierek se jkun it-tarbija minduda f'maxtura. U mbagħad it-tielet element li xtaqt naqsmu flimkien biex jenna nifhmu aktar is-silta huwa l-element tar-Rajja. Kif qedtilkom hemm sproporzjon fis-silta favur ir-Rajja. Ir-Rajja fil-Bibja għandhom fama pjuttost tajba. ċoe l-idea ta' raj fil-Bibja hija idea pjuttost pożittiva. Alla stess huwa ir-raj tal-poplu tiegħu. U David is-Sultan per eċċellenza huwa raj. Jista' ikun però illi maż-żmien din il-fama tajba pjuttost aktarx li jintilfet. M'aħniex 100% fuq hekk. Imma aktarx li fi żmien Ġesu il-fama tar-raj ġiet waħda negattiva ħafna. U dan niftemuh għaliex l-ewwel nett il-ħajja nbidlet u n-nies saret aktar sedentarja, ċo aktar marbuta mar-raħal u mal-eliqi, u allura jkollok xi nies imbeda minnek jgħixu fl-eliqi ma tafx min huma aktarx iħassbuk ħażin. Imma wkoll aktarx għaliex verament setgħu kienu qed jgħixu ħajja xi ftit diffiċli u mhux daqshekk tajba. Hemm ċerti kitbiet tar-rabbini li huma ftit tardivi ta' wara Ġesu. Imma li forsi jirriflettu wkoll is-sitwazzjoni ta' żmien Ġesu, illi jgħidu li kienu ġellida, ħallelejn bejniethom, jirgħu feliqi li mhux tagħhom, jew forsi jisirqu,
insomma kellhom joqogħdu bil-lejl għassa mal-merħliet, toqgħod għassa kemm għall-annimali imma wkoll għall-annimali ta' żewġ saqajn, ċoj għan-nies ukoll. Xejn ta' barra minn hawn għax is-serq mill-Leliqi kien għadu jsir anke sa ftit snin ilu għandna insomma f'pajjiżna xejn ta' barra minn hawn, imma aktarx li fi żmien Ġesu il-fama tagħhom kienet pjuttost negattiva. Li huwa żgur hu illi l-anġlu jidher lil dawn ir-rajja meta kienu għassa mal-merħla tagħhom fir-raba bil-lejl. ċoe f'kelm oħra qegħdin f'sitwazzjoni totalment ta' prekarjetà, ta' nuqqas ta' sigurtà. ċo dawn qegħdin l-ewwel nett il-barra mid-dar. Diġà l-fatt li jeġġu Leliqi m'għandek xejn fuq rasek jew fejn tistken jew m'intix fl-ambjent tiegħek diġà dan jifxlek xi ftit. Diġà dan juri ċertu djufija jew periklu. U mbagħad qegħdin għassa għaliex jista' jiġri xi ħaġa, għassa x'hawn periklu li rridu noqogħdu attenti għalih, ma nafux u x'ħajiġri imma qiegħed għassa. U bil-lejl, ċoe fid-dlam. Għalina dan l-idea tal-lejl għalina xi ftit intilfet minħabba d-dawl kullimkien. Imma f'saftejt 20 ta' snin ilu il-lejl, kien dlam ċappa tal-biża' iġri jisbaħ, hemm ċerti anke vrus fl-iskrittura, meta se jisbaħ, iġri jisbaħ. Għax il-lejl u għal-moment fejn jien m'għandix l-affarijiet taħt idejja, qiegħed fid-dlam, ma nafx se jiġri. U tista' tiġini il-periklu u ma nafx minn fejn ġej. U allura ir-rajja minnhom infushom anke jekk ma nafux eżatt x'kienet il-fama tagħhom eżatt dak iż-żmien, imma minnhom infushom qegħdin f'sitwazzjoni ta' faqar, ta' inċertezza, ta' nuqqas ta' sigurtà. Lilhom iddiet il-glorja tal-mulej. ċoe lil-foqra, lill-inċerti, ċoe lilna Alla jixtieq juri ruħu f'dawl kbir. Għaliex aħna kollha kemm aħna din fl-istess sitwazzjonijiet tar-rajja, minkejja li għandna id-dawl u minkejja is-saqaf fuq rasna, il-ħajja tagħna hija ħajja totalment prekarja, mingħajr sigurtajiet. U dan fil-fond ta' qalbna nafuh. Lilna lil qalbna Alla jixtieq ikellem permezz tad-dawl tiegħu bħalma kien jagħmel mal-poplu tiegħu fl-Eġittu permezz ta' sħaba u tal-kolonna tan-nar. Lil dawn l-anġlu jħabbrilhom vanġelu b'xara tajba ferħ kbir li twieled is-Salvatur li hu l-Messija u l-Mulej. U imbagħad tibda is-silta tagħna. Ir-rajja marru mela jaġlu u sabu lil Marija u lil Ġuseppi bit-tarbija minduda f'maxtura. Ir-rajja jmorru jaġlu. It-tema tal-ħeffa ġieli narawha pereżempju Marija li marret tħaffef lejn l-oljiet. Jew inkella Zakkew illi Ġesu jgħidlu qisha ħaffef inżel minn fuq is-siġra u Zakkew jinżel jħaffef, jaġġel minn fuq is-siġra. Għaliex ċerti affarijiet iridu jsiru malajr. U l-laqa ma' Alla dejjem u kullimkien għandha tieħu l-ewwel post. Ir-rajja wkoll juru fiduċja u bidjenza fil-kelma li waslitilhom. U din hija karatteristika oħra tar-rakkont tat-twelid. ċoe kollox idur mal-ubbidjenza, mal-fiduċja falla. Per eċċellenza Marija fil-Vanġelu ta' San Luqa ara jiena il-qaddejja tal-mulej
ħajsir minni skont kelmtek. Għalhekk l-ubbidjenza tal-kelma u l-ubbidjenza malajr għax il-laqa ma' Alla jalla xejn ma joħdilha posta fil-prioritajiet tagħna. Ninnutaw li biex ir-rajja setgħu imorru huma kellhom iħallu xi ħaġa. Kellhom iħallu lilhom infushom, kellhom iħallu dak illi kienu ppjanaw għal kif kellu jmur il-lejl tagħhom, kellhom iħallu dak li s-soltu jagħmlu, kellhom jitilqu. U kellhom jitilqu b'xi mod biex imorru jfittxu xi ħaġa li però hija ġdida lihom, mhumiex ċerti minnha, għadhom m'għamlux esperjenza tagħha, imma jmorru u jmorru jaġlu. U din il-ħaġa turi xi ħaġa fuq ir-rajja u fuq il-ħajja tagħna tal-fidi illi titlob riskju, titlob illi nitlaq ċertu ċertezzi biex inħaddan ir-riskju tal-vjaġġ. Imma turi wkoll xi ħaġa fuq Alla. Alla li iwassalli l-istedina, iwassalli l-aħbaru b'qawwa kbira, imma fl-istess ħin ħallina ħafna liberu illi ma jaqbadniex minn hon hu joħodni u imma li jiena rrid immur, li jiena rrid nagħmel il-pass. Alla jiftaħ li triq imma ma jimponix ruħu, ma jimponix lilu innifsu. Fl-istess ħin il-faqar tar-rajja, il-prekarjetà, il-fatt li dawn draw jgħixu jew ħadnu magħhom il-fatt li l-ħajja mhix ċerta, tgħinhom aktar biex jitilqu. Tgħinhom aktar ifittxu lil-mulej. U f'din il-ħaġa xtaqt li jekk nagħmlu underline xkejken li ma nibżewx mill-faqar u l-inċertezza ta' ħajjitna. Għaliex tista' tkun il-motur li jlaqqana ma' Alla. Fil-verità tista' tkun ukoll il-motur tal-idolatrija, ċoħe tista' wkoll tkun il-motur li permezz tiegħu aħna niggranfaw maċċuċati. Imma l-faqar tagħna, l-prekarjetà, l-inċertezza, in-nuqqas ta' sigurtà jistgħu jkunu wkoll il-motur li jlaqqana ma' Alla, li jiftaħna Alla miegħu. U għalhekk ma naħarbuhiex l-inċertezza, il-prekarjetà, ma naħarbuhx il-faqar, imma jalla jkun il-mutur tagħna għallaqa ġdida ma' Alla. U ma jmorru imbagħad u jsibu dak illi kien imwiet lilhom. Bħalma ġara ma' Marija laqet kelma u l-kelma seħħet, hekk ukoll kienet l-esperjenza tar-rajja. Laqew kelma, irriskjaw fuq dik il-kelma, ċoħe labu fuq dik il-kelma u dik il-kelma seħħet. Kif qalilhom l-anġlu hekk sabu. Sabiħ li fit-tekst tal-3 darbiet tintuża l-kelma Griega rema li hija ġeneralment it-translation tal-kelma ludija dabar li tfisser kelma u fl-istess ħin ġrajja, avveniment. ċoħe kelma li jisseħ, kelma li hija ġrajja. Għax il-kelma ta' Alla hekk hija kelma li sseħħ, weda illi tikkonkretizza ruħha, Alla huwa fidejl. Il-kelma tiegħu mid-dera juruna r-rajja turina Marija ta' min joqgħod fuqha. U jmorru u jsibu tarbija minduda f'maxtura. Dan se jkun is-sinjal għar-rajja. Huwa sinjal stramp ħafna għal diversi raġunijiet. Kif semmejtilkom ftit qabel, kollox jindika twelid ta' re jekk mhux ta' Alla fit-silta, kollox. Il-kuntest, il-ċensiment, David fil-belt ta' David se jitwildilkom, jitwilet il-Messija r-re hawnhekk, Giuseppi mill-familja u id-dar ta' David, l-anġlu jħabbar twildilkom Salvatuli u l-Messija l-mulej, kollox indika twelid ta' re, ta' imperatur, jew ta' Alla,
u imbagħad se jsibuh imwieled f'maxtura għax ma kienx hemm fejn tqiegħdu lil dan it-tifel. ċoe, is-soltu l-affarijiet ma jsirux hekk. Lill-Alla lis-sultan ser isibuh fil-faqar, ser isibuh fil-ħabi, ser isibuh fl-impotenza. Daqsxejn ta' tarbija li trid kollox minant l-oħrajn. ċe tħallija weħida għal ftit sat tmut. Hekk sejjer isibuh u dan ser ikun is-sultan. Mu ser isibu xejn kbir u xejn tal-biża', se jsibu tarbija ċkejkna f'maxtura. ċo se jsibu lill-Alla li jsejr żgħir biex iħalli spazju għal kulħadd. Alla li jsir żgħir biex ikun qrib ħdejja ċkejken u żgħir. Aħna ħafna drabi naħarbu ċ-ċkunija, Alla jsir ċkejken ħdejna biex ikun miegħi hemmhekk u biex ma naħrabx minnha u nagħmel it-trampi u d-dnubiet kollha biex naħraba. Barra minn hekk huwa qiegħed f'maxtura, qed nirrepeti affarijiet li żgur ħerġin minn widnejkom. Qiegħed f'maxtura il-post tal-ikel u mwieled f'Betlehem, dar l-ikel jew dar il-ħobs. Interessanti għaliex ma ninsewx il-kuntest li semmejna l-ewwel. ċoe t-twelid ta' Ġesu qed isir fi żmien ta' ċensiment. ċoe żmien illi fih irrid nara x'għandi, ħanara li għandi biżżejjed, ħanara li jiena għandi biżżejjed ġejt, taxxi, flus u biżżejjed nies għall-gwerer. Ma ninsewx illi il-verb laħam barra li jfisser tiekol, ifisser ukoll tiġġielet jew tagħmel gwerra. Infatti il-kelma gwerra mill-ħama ġejja appuntu minn dan il-verb laħam. U nifhmu għaliex għax il-gwerer isiru minħabba xiex. Illum isiru minħabba żejt. Dak iż-żmien kienu jsiru minħabba l-ikel, minħabba l-ġid u anke llum hekk għadu għax iż-żejt ifisser ġid. U allura ninnotaw li Ġesu qiegħed jitwieled f'maxtura f'Betlehem, dar il-ħobs jew dar il-gwerra, imma flok qiegħed jitwieled hemm biex jiekolu, qiegħed jitwieled hemm f'maxtura biex hu isir l-ikel tagħna. Flok jiekol isir ikel hu. Flok jiġbed għalih, jiġbed għalina. Dan hu l-istramp, dan hu l-ġdejt, dan huwa Alla tagħna. Infatti naqraw fil-Vanġelu ta' San Ġwan, jiena r-raj it-tajjeb, ir-raj it-tajjeb jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. Jew imbagħad id-diskors kollu fuq il-ħobs tal-ħajja f'kapitlu 6 ta' San Ġwan, jiena hu l-ħobs tal-ħajja. Min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ, eċċetera. Jiena hu l-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs, jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Allura il-maxtura minn post kif tgħid ta' bżonn jew minn post żbaljat isir il-post li juri Alla tassew min hu. Ma ninsewx li l-ewwel dnub tal-bniedem meta ngħidu l-ewwel mhux biss l-ewwel kif tgħid għax sar l-ewwel imma xi dnubiet hekk isiru. L-ewwel dnub tal-bniedem sar minħabba l-ikel. ċoe Adam u Eva illi rridu jieklu huma, jaħtfu huma mis-siġra tat-tajjeb u l-ħażin.
F'kelma oħra huwa jien li mmexxi, jien li niddeċiedi. L-ewwel dnub huwa dnub ta' sfiduċja kbira falla. Dan kollu jiġi maqlub fil-maxtura u fil-ġrajja ta' Betlem. Alla l-imbirek li flok jiekol jagħti kollox, u imbagħad Marija u r-rajja flok jaħtfu il-ħajja f'idejhom jgħidulu mulej mexxi jint. Marija illi tagħtih ġisimha, tagħtih il-persuna, l-istorja, il-pjanijiet tagħha u tgħidlu fidejk, għalejk, miegħek. Dan kollu jfakkarna wkoll fil-mewt ta' Ġesu. L-għotja tiegħu hija l-għotja fuq is-salib u infatti jista' jkun illi mhux b'kombinazzjoni li il-verb mindut f'maxtura, il-verb kejmaj, ifisser timtet jew tqiegħed bħalma mbagħad ġara ma' Ġesu meta qeduh f'qabar ġdid. Mhux ta' bxejn illi fl-immaġni, fl-ikoni tal-Knisja Orjentali il-maxtura ġeneralment hija mpitra bl-iswed fl-isfond, maxtura li hija qabar f'kelma oħra biex ifakkarna f'dan. Imbagħad is-silta tkompli kif raw dan bdew jarfu b'kull ma kien intqallilhom dwar dik it-tarbija u kull min semagħhom baqa' mistaġeb b'dak li qalulhom ir-rajja. Il-laqa ma' Alla, il-fatt li ninduna dak li huwa Alla qiegħed jagħmel u li Alla hu faithful għall-kelma tiegħu ma jqarrax u xtejb ta' Alla hu dan kollu jwassal biex awtomatikament ir-rajja ixandru. U din hija toħloq xejn aktar skandlu għal fatt li tassew jista' ixandar kulħadd. Għaliex aktar xir-rajja fi żmien Ġesu laqas kellhom is-seta jew id-dinjità ta' persuna ġuridika. F'kelma oħra ma kinux fdati li jagħtu xhieda f'qorti. Imma grazzi għall-laqa mal-mulej huma jsiru x-xhieda. Tassew li kulħadd jista' jiltaqa' m'Alla u kulħadd wara din il-laqa awtomatikament jiġi kif naqbad ngħid enabled li jkun xut. Dil ħaġa Ġesu jagħmilha mhux hawnhekk biss, issir mbagħad fil-qawmien. Ix-xhieda huma n-nisa bir-rispett kollu lejn in-nisa, imma x-xhieda tagħhom ma tantx kienet tiswa f'dik il-mentalità. U l-ewwel xhieda tal-qawmien huma proprju huma. Dan jurina li m'hemm l-ebda ħaġa li timpedixxi l-laqa mal-mulej u imbagħad m'hemm l-ebda ħaġa u ħadd mhu esklus li jkun xut, ħabbar daqs l-anġli li ħabbru l-aħbar ta' twelid lir-rajja ftit qabel. ċoe ir-rajja u l-anġli f'daqqa waħda għandhom l-istess dinjità u l-istess missjoni. U r-reazzjoni imbagħad ta' dawk li semewhom huwa l-istaġib. L-istaġib għal fatt li Alla jżomm kelmtu, l-istaġib għal mod ġdejt u mhux mistenni kif Alla juri ruħu, l-istaġib li akkumpanja ir-rakkonti ta' twelid ta' Ġesu, narawh ma' Zakkarija, narawh ma' n-nies xejn Ġwanni jitwielet u Zakkarija jagħtih l-isem, naraw l-istaġib ta' Ġużeppi u Marija xejn xmun ikellimhom dwar din it-tarbija. Quddiem dan kollu il-qalb hija miftuħa għall-istaġib. Kemm hija kwalità tan-nisrani li jistaġeb. Il-famuż pastur li aħna nużaw li nsejħulu l-aġeb tal-presepju huwa pastur nisrani u bibliku immens. Ħasra lina meta nniefqu nistaġbu. Għax ifisser li tlifna xi ftit il-kuntatt mal-kobor
u l-meravilja ta' Alla. Imbagħad wara l-istaġejb Marija min-naħa tagħha baqgħet tos f'qalbha dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejna u bejn ruħha. Ninnutaw li wara l-istaġejb imbagħad hemm bżonn illi il-ġrajja li għext, il-kelma li tħabbritli tiġi approfondita, tiġi mifhewma, tiġi możsa, tiġi ndukrata. Hekk kif isser il-verb użat, tos f'qalba, tieħu ħsieb, iżomma, tipproteġi. U dan mhux sempliċement biex tiftakar, imma wkoll biex tifhem aktar, biex tinterpreta aktar l-affarijiet. Infatti Marija tos f'qalba dawn il-ħwejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejna u bejn ruħha. Dan il-verb sjumballo jfisser isu tipprova tqiegħed żewġ partijiet flimkien biex tifhimhom aħjar, biex tara s-sens veru tagħhom. Din il-ħaġa għandha ħafna naħseb xtejdilna. Hija l-attitudni kontinwa ta' Marija li mbagħad naraw aktar il-qudiem ukoll fis-siltiet tal-tfulija ta' Ġesu. L-importanza li dak li Alla jagħmel jgħidli dan nozzu. Nozzu naħseb fuqu, nipproteġih, nifhmu dejjem aktar. U fl-istess ħin nifhem ukoll li l-oġġetti ta' Alla, il-kobor tiegħu jien dejjem se nifhmu ftit aktar millum. U qatt ma ħanifhmu kollu, imma dejjem miexi bil-mod. Bħal Marija li trid tifhmu anke dejjem aktar. Imbagħad ser tifhmu b'mod mill-aktar qawwi fil-mewt u l-qawmien ta' bina Ġesu. U hemmhekk illi s-sigriet veru tal-eżistenza ta' Ġesu jiġi miftuħ, jiġi mikxuf. Kemm hu sabiħ għalhekk illi l-affarijiet ta' Alla nożżuhom u napprofonduhom, illi b'xi mod ikun il-ħsieb tagħna. Kemm affarijiet ta' Alla insejna u kemm huwa importanti illi nġibuhom mill-ġdid fil-memorja. U kemm affarijiet ta' Alla għandna nżommuhom quddiem għajnejna biex jgħinuna ninterpretaw il-preżent ta' ħajjitna. U fl-istess ħin il-preżent ta' ħajjitna u l-ġrajiet jgħinuna nifhmu dejjem aktar dak li Alla darba lili qalli, dak li darba lili wedni jew għamel miegħi. Fil-kapitlu 11 tal-Vanġelu skont San Luqa naqraw: huwa jgħid dan, kien hemm waħda mara li jollit leħinha minn qalb il-folla u qaltlu: ħini il-ġuf li ġibek u s-sider li rdajt. Iżdu qalilha: imma tassew ngħidlek aktar ħinja dawk li jisimgħu il-kelma t'Alla u jħarsuha. F'kelma oħra dak illi Marija għamlet u dak li tistedinna nagħmlu bħala il-mudell ta' kull dixxiplu. Ir-rajja imbagħad reġgħu lura, isebħu u jfaħru lil Alla għal kull ma kienu raw u semgħu kif l-anġlu kien għalilhom. Imbagħad ir-riżultat ta' dan kollu, ir-riżultat tax-xandejr, tal-ġrajja li seħħet, ir-riżultat tal-istaġejb, ir-riżultat ta' Marija li tos f'qalba u taħseb huwa it-tifħir u s-sebħ lill-Alla. Ninnutaw illi l-istess rwol għandhom l-anġli fis-sema. Meta rajna ftit qabel, f'daqqa waħda naqdu mal-anġlu għad kbir taqtajja tas-sema, ifaħru lill-Alla u jgħidu: glorja lill-Alla fl-għoli tas-smewiet u slim fl-art lill-bnedmin li jogħġbu lilu jew maħbuba minnu. Din it-tema tat-tifħir hija tema karatteristika fil-Vanġelu ta' Luqa. Toħroġ ripetutament, ċe f'kelma oħra lilna
it-tifħir lill-Alla, ċo jekk f'qalbi hemm it-tifħir, hemm ir-ratti l-ħajr, hemm is-sebħ, dan it-tifħir lilna iseħibna ma' Zakkarija fil-kantiku tiegħu, iseħibna ma' Marija, iseħibna mal-anġli, iseħibna ma' Xmon mimli bl-Ispirtu Santu, iseħibna mbagħad ma' sensiela ta' persuni illi frott dak li Ġesu għamel magħhom f'ħajjithom isebħu u jfaħru lill-Alla. Ir-risposta tat-tifħir hija risposta tan-nisrani. U meta jonqos it-tifħir u r-ratti l-ħajr, naħseb għandna nagħmlu mistoqsija. Hemm xi ħaġa nieqsa fil-mixja tagħna wara Ġesu. Interessanti li fejn evanġelisti oħrajn li t-tifħir ma jidħolx, pereżempju Luqa jdaħlu, pereżempju l-għama ta' Ġeriko, f'Mattew u Mark x'infiq huma f'Mark għama wieħed f'Mattew 2 jimxu wara Ġesu. F'Luqa l-għami u n-nies kollha ifaħru jisebħu lill-Alla. Jew pereżempju ċ-ċenturjon taħt is-salib ta' Ġesu u quddiem Ġesu mejjed. F'Mark jgħid dan tassew li ben ta' Alla. F'Luqa iċ-ċenturjon x'jagħmel jibda isebbaħ u jfaħħar lill-Alla. Għal-Luqa u għan-nisrani ir-ratti l-ħajr huwa l-atteġġament per eċċellenza, ċew l-qofol tal-fidi u tal-mixja nisranija. Biex ma nsemmux kif jispiċċa l-Vanġelu. ċew wara li Ġesu tela s-sema l-apostli u d-dixxipli fit-tempju ifaħru lill-Alla fir-ratt ta' ħajr. U hekk jispiċċa il-Vanġelu. L-aħħar vers, meta wasal it-8 jum biex li t-tifel jagħmlulu ċ-ċirkonċiżjoni semmewh Ġesu bl-isem li kien taħ l-anġlu qabel ma tnissel fil-ġuf. Ninnutaw mill-ġdejt l-ubbidjenza ta' Marija u ta' Ġuseppi. L-ubbidjenza l-ewwel nett għal-liġi. Kontinwament interessanti li Luqa fil-rakkonti tal-infanzja dejjem jippreżenta lil Marija u lil Ġuseppi u lil Ġesu bħal nies taħt il-liġi. ċoe il-ġdid ta' Alla isir fl-ubbidjenza għal-liġi u fin-normalità tal-ħajja. Imma ninnutaw ukoll l-ubbidjenza tagħhom lil-tħabbira tal-anġlu, issemmih Ġesu u hekk tagħmel Marija. ċoe x'intagħti jisem b'xi mod qed turi poter u kontroll. F'dal każ Marija mhumiex jagħtu l-isem li immaġinaw jew li ħasbu jew l-isem tal-antenati tagħhom, imma jagħtu l-isem li Alla għażel. Kemm hu sabiħ dan. ċoe li nħallu lill-Alla jagħtina isimna. Aħna li ngħaddu ħajjitna kollha nippruvaw nagħmlu isem għalina bħal m'għamlu ħutna tat-torri ta' Babel, ridu jibnu torri biex jagħmlu isem. Aħna ngħaddu ħajjitna l-istess niġru biex nagħmlu isem, kemm hu sabiħ li nħallu lill-Alla jgħidilna minn aħna jagħtina isem. U xi fisser dan l-isem? Ġesu. Alla ħellis, Alla Salvatur, Alla li isalva. Ftit qabel fil-kantiku ta' Zakkarija fil-Benediktus toħroġ ħafna din it-tema tas-salvazzjoni. Jgħid u jeħlisna mill-edewwa tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna u wara li jeħlisna nistgħu naqduh bla biża'. ċoe ir-riżultat tal-ħelsien huwa li jien fl-aħħar nista' nsir għaddej. Aħna f'moħħna għandna illi l-għaddej mhuwiex il-ħieles, mentri mid-dejra ir-riżultat tal-ħelsien tas-salvazzjoni hu li jiena nibda nħobb, li jiena nirriskja naqdi f'kelma oħra, bla biża'. U mbagħad Zakkarija jkompli jgħid jarraf lill-poplu tiegħu bis-salvazzjoni equals bil-maħfra ta' dnubithom.
ċoħe salvazzjoni f'kelma oħra huwa Alla illi idaħħalna f'rabta ġdida miegħu permezz tal-imħabba li tidher fl-aqwa tagħha fil-maħfra. Is-salvazzjoni hija l-laqa ma' Alla li għamilna ġodda hu permezz tal-maħfra tiegħu. F'kelma oħra, is-salvazzjoni hija meta s-sema u l-art jingħaqdu flimkien, meta Alla u l-bniedem isiru ħaġa waħda. Infatti f'kelma oħra dan illi kantaw l-anġli qalu glorja lill-Alla fl-għoli tas-smewwiet u slim fl-art lill-bnedmin li jogħġbu lilu, maħbuba minnu. ċoħe il-pis ta' Alla fis-smewwiet, il-glorja, il-pis, issa jidher imiss lill-bniedem. U f'daqqa waħda s-sema u l-art jingħaqdu u s-suspett u l-biża' mill-ħajja u minn Alla jaħrabli minn idejja, fl-aħħar jisparixxi fix-xejn għax iltqajt ma' Alla li għamilni ġdid bil-maħfra tiegħu. Sirt naf min jien għalih u sirt naf min hu. U hemmhekk isseħħ is-salvazzjoni. Ejjew nitolbu lil Mulej jienna noqogħdu xi ftit quddiem il-maxtura ta' Betlem. Inħalluha tkellimna, inħalluha taħsadna. Ejjew mmorru naġlu l-hemmhekk. U ejjew bħal Marija nogħżu dan kollu u naħsbu fuqu bejna u bejn ruħna biex f'qalbna jitwielet ir-ratti ħajr li staġejb it-tifħir lill-Alla għall-ġubijiet tiegħu. Jew issa nkomplu nagħmlu qatt ta' fiduċja fil-missier, fl-imħabba, fil-fedeltà, fil-providenza tiegħu, billi b'vuċi waħda nitolbu kif Ġesu stess għallimna. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema ta' fl-ard. ta' kull jum. Għatina l-lum, għafrilna it-tlubit tagħna, għafrilna
bl-interċessjoni tal-Tagħna Marija nitolbuk Missier Qaddejs illi l-kelma tiegħek issejb art għammila fil-ħajja tagħna. U bħal Marija nożżuha f'qalbna u naħsbu fuqha bejna u bejn ruħna. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Wassalnilkom il-lezzjo divina għallum l-ewwel ta' Jannar 2024, l-ewwel jum tas-sena l-Knisja fil-liturġija tagħha tiċċelebra il-maternità divina, Om Alla Marija illi bit-twelid ta' bina f'Betlehem dak li ben ta' Alla illi ċċelebrajna twelid tiegħu fil-miliet bħallum ġimgħa, propju issir l-om tiegħu kemm bħala Alla u kemm bħala bniedem. Dan huwa it-tagħlim tal-Knisja li llum huwa ċċelebrat b'domma tal-fidi f'din il-ġurnata tal-ewwel ta' Jannar. Propju l-Knisja tpoġġilna qudiemna din l-immaġni sabiħa sabiex inpoġġu s-sena l-ġdida li qed nibdew is-sena ċivili taħt il-ħarsien ta' Omna Marija. Dunnu l-Debono għamel dik ir-riflessjoni li smajna illum f'din il-lezzju hawnhekk mis-Santwarju ta' Pinu dwar il-liturġija tal-kelma illi preżentatilna il-qima tar-rajja lill-tarbija divina fl-ar ta' Betlem u x-xandir ta' din l-aħbar lil dawk kollha li magħhom huma ltaqgħu. Nixtiequ niskużaw ruħna li għall-bidu tax-xandira kellna xi diffikultajiet tekniċi u għalhekk l-ewwel parti tagħha ma nstemitx. Però żgur li intom li tinsabu segwu mid-dar stajtu tkomplu segwu l-ħsieb tal-Biblista Dunnu l-Debono matul il-bqija tal-lezzjo divina. Min jixtieq jerġa' jsegwija jista' jagħmel dan permezz ukoll tal-YouTube u l-Facebook tad-Djoċesi ta' Għawdex. Infakrukom ukoll li issa l-lezzjo divina tkompli bil-ritmu normali matul is-sena bħallum ġimgħa l-Epifenija propjament bħal bieraħ ġimgħa il-Ħadd għaliex kull nhar ta' Ħadd fis-6:30 ta' filgħaxija dejjem mis-Santwarju ta' Pinu. Mill-bqija aħna ma tfadlilna xejn nixtiequlkom il-kumplament tal-miliet u is-sena it-tajba.